Malta attwat il-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea dwar ix-xiri konġunt u loti tal-vaċċin kontra l-COVID-19 b'mod intelligenti, iżda bl-ebda mod ma morna kontra l-ftehim li mbuttajna aħna stess. Dan sostnih id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq il-programm Paperscan fuq One il-ħadd filgħodu fejn iċċara fost l-oħrajn dwar l-ilmenti minn pajjiżi bħall-Awstrija li Malta tirċievi wisq dożi tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Ma minna xejn illi mhuwiex skont il-ftehim illi konna aħna stess illi imbuttajna biex kien hawn dal-ftehim mal-Unjoni Ewropea. Forsi konna naqriżiet intelligenti minn ħaddieħor ta' kif dan il-ftehim natwah. Ġifieri aħna ġibna u rnexxinna nġibu l-ikbar ammont ta' vaċċin ras għal ras fl-Unjoni Ewropea kollha. Mhux għax għamilna xi negozjati minn taħt jew sigriti, imma għax użajna dak il-ftehim b'mod intelligenti. Chris Fearn spjega li pajjiżi oħra talbu l-parir ta' Malta. Kien hemm pajjiżi bħal Lussemburgu qalu nisma' għejdulna kif qegħdin tagħmlu għadi ħanagħmlu bħalkom u għednilhom għaliex li aħna ma niddejqux. Anzi nieħdu pjaċir illi naraw ħadd ieħor ilaqqam brata maġla bħalna. Però ma minna xejn kontra l-liġi u jew kontra l-ftehim, imma minna dak li jaqbel il-pajjiż tagħna u hekk ħankomplu nagħmlu. Il-Ministru għas-Saħħa żied jaċċenna li pajjiżna u l-awtoritajiet tas-saħħa ta' Malta ħaddu l-miżuri favur it-trażżin tal-imxija dejjem fuqhom. Aħna ma il-miżuri li daħħalna kienu miżuri adattati għal kull waqt li konna fih. Kieku għamilna miżuri esaġerati mill-bidu jew f'ħin li ma kenniex neċessarjament il-ħdiġa tagħhom, konna nispiċċaw noqtlu l-ekonomija kollha, noqtlu l-ħajja soċjali kollha u xorta nibqgħu bil-vaċċin. Jew xorta nibqgħu bil-virus. Ġifieri aħna dejjem ħadna l-miżuri fil-ħin tagħhom, fil-waqt tagħhom. Chris Fearn qal li fl-aħħar jiem l-Aġenzija Amerikana tal-Prevenzjoni tal-Mart tat gwida importanti fuq dawk in-nies imlaqma diġà. Is-CDC li hija l-Aġenzija Amerikana tal-Prevenzjoni tal-Mart ħarġet indikazzjonijiet u tat gwida illi dawk il-persuni illi jkunu ħadu t-tilqima, it-tieni doża tat-tilqima u jkun għadda ċertu żmien, dawn huma protetti biżżejjed u ma jitrasmettux il-virus biżżejjed biex jistgħu anke jekk jintaqgħu ma' persuna pożittiva ma joqgħodux ġo kwarantin. U din hija aħbar importanti ħafna.